Jiena 4 snin ilu kont qiegħed nitħabat biex inwassal il-viżjoni tal-moviment fisem il-Partit Laburista. Li ma viżjoni kienet ta' Malta tagħna l-koll. Konti qed niġri fost in-nies, konti qed nikkonvinċi n-nies, konti qed nikkonvinċi n-nies li dik hija triq tas-sewwa, konti qed nikkonvinċi n-nies li pajjiżna kellu bżonn bidla. Kellu bżonn bidla biex għaldaqstant inħarsu l-interessi u l-ġid komuni ta' pajjiżna taħt is-slogan ta' Malta tagħna wkoll. Xi ħaġa li naħseb li qajt nippersonifika. Wara kollox jien tabib, il-qajt lil kulħadd dejjem, u għaldaqstant jiena għexta il-motto ta' Malta tagħna l-koll. Iva, deċiżjoni iebsa, deċiżjoni li rriflettejt u deċiżjoni li wara kollox spiċċajt ma nażilx li nnifsi imma nażel il-Malta. Inħossni diżappuntat iva, ħossni diżappuntat li l-gvern ma rnexxiex meta tiġi għall-governanza. Għax kien tifl il-manifest elettorali tinduna li l-istil ta' tmexxija li kollok tmexxija li hija nadifa hija xi ħaġa li hija fundamentali. Jiena lija il-governanza hija l-eżempju kaxkar. Il-governanza hija xi ħaġa li għandna nħarsu. Mhux ħtija tal-partitarji laboristi. Dan huwa ħtija ta' ftit nies jew ta' ħafna mill-membri li huma fih dan il-Partit Laburista. U jiena li hemmhekk inqasna bil-kbir iva. Jiena it-tmexxija ta' Simon Busuttil tolqotni waħda. L-element ta' konsensus u l-fatt il-bieraħ semmejtu. Jiena l-bieraħ semmejt li kunġent l-om u li kollok qalbek ħanina u li tħares il-politika b'mod għaqli huwa tajjeb, imma ma jfissirx li dak huwa djufija. Anzi, dak huma elementi li huma sbieħ fit-tmexxija fejn inti jkollok a human-centric approach fit-tmexxija. U din hija kwalità li jiena narafha fit-tmexxija li tagħti direzzjoni fejn wieħed iħares lejn Malta hija l-ewwel. Jien naħseb xorta kont nasal għax jiena lija l-logħża ta' pajjiż diġi l-ewwel qabel kollox. Irridu niftakru wkoll li jiena ħdimt fuq li ħdimt internament u kon vuċi anka fil-grupp parlamentari u anka ma' sħabi u anka fil-parlament innifsu u anka barra fejn dak li huwa sew, dak li nemmen fih. Jiena dejjem tkellimtu u anka ġieli tkellimt kontra direzzjoni li kienet ġejja mill-partit stess, sija mill-għaqda tan-nisa jew sija minn taż-żgħażagħ. Jew inkella tal-ifriżar tal-embryo kienet propju l-Prim Ministru li għala. Ġifieri ma qatx noqgħod indur mal-lewża meta jiġu fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' prinċipji, jiena dejjem tkellimt. L-allegazzjonijiet li hemm huma prova ċara biżżejjed fejn it-tmexxija tal-pajjiż waslet biex iddeċidiet li tieħu dan il-pass. Pass li jien ma naqbilx miegħu, pass li jiena nemmen li kellna żball ma jittagħtix biżball, jiena lija kellna innatfu l-affarijiet kif huma. Li tbih il-ġid nazzjonali. Għal mument il-but se jkun mimli. Bħal raġel tal-familja li jbih daru se jkollu l-but mimli. Ma diminit li wieħed jisparpaljhom dawk il-flus. Ma jifdal xejn għal meta niġu għal prosperità tagħna. U din hija xi ħaġa li tinkwetani li jinħattu l-istituzzjonijiet innifsu bħal pulizija, l-FIAU, bħal anka xi ħaġa sempliċi bħal l-MACC, l-MCCAA, jiġifieri l-awtorità li għandha x'taqsam mal-konsumatur u mal-kummerċ, mal-kompetittività nnifisha. Fejn illum qasbis għandha leħen. Kieku kellha leħen din, meta niġu għall-ixxu soċjali li għandha x'taqsam pereżempju mal-kirjiet, kien ikollna vuċi totalment indipendenti ta' regolatur. Li l-affarijiet forsi kienu jkunu differenti. Kien jistab dak il-bilanċ ġust. U meta nsemmi bilanċ ġust, hemm xi ħaġa oħra wkoll li jiena nħares ċertu kuxjenza. Meta l-għan aħħari ewlieni huwa wieħed, ma jistax ikun hemm konfużjoni. Il-konfużjoni tkun fil-mentalità, fl-attitudni ta' l-avversarju fejn ma qiegħedx il-Malta l-ewwel, fejn qiegħed l-interessi tiegħu
personali qabel dak ta' Malta, fej il-ġid komuni ma qegħdux bħala lan ewlieni. Fejn il-good sense, mhux il-common sense, għax illum il-ġurnata mhux fuq il-common sense jridu nitkellmu, fuq il-good sense intesa jew inħeba taħt it-tabib, taħt it-tapit.